Merħba u grazzi. L-ewwel grazzi ħafna tal-li qegħdin tattendu għal din l-attività organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Għadna kemm ħanpoġġi daqsxejn bil-qiegħda, ta' ħanna naqgħod magħkom hekk kulħadd bil-qiegħda. Għadna kemm segwejna dan il-film dokumentarju nsejjaħlu jien, dokumentarju biografiku dwar il-professur Henry Frendo. Henry Frendo l-sena l-oħra kif tafu rebaħ il-premju għal kontribuzzji fil-qasam tal-kodba u l-letteratura li huwa l-aktar premju prestigious illi jagħti il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb kull sena. U meta wieħed jitkellem dwar Henry Frendo, nistgħu nitkellmu dwar Henry Frendo l-istoriku, dwar Henry Frendo ir-riċerkatur, il-ġurnalist ukoll, Henry Frendo il-migrant u dak li ħadem mal-immigranti Maltin illi kiteb dwarhom, ħadem ukoll ma' refuġjati fuq livell internazzjonali. Henry Frendo li ta' wkoll kontribut fil-qasam fuq livell politiku u soċjali anka lokalment hawnhekk f'Malta. Qabel niftaħ id-diskussjoni, xtaqt illi nintroduċilkom il-min għandna hawnhekk fuq il-panel. Għandna l-professur Vikian Cremona illi kitbet u publikat sew Malta kif ukoll lilna dwar avvenimenti teatrali u ċelebrazzjonijiet pubbliċi b'enfasi fuq ir-relazzjoni bejn il-poter u s-soċjetà u kif joħroġ bis-saħħa tat-teatru. Il-professur Cremona tgħallem fid-Dipartiment tal-Istudji Teatrali tal-Arti Performattiva fl-Università ta' Malta, kienet ambaxxatur ta' Malta għal Franza u anki għat-Tunezija u hija membru tal-Federazzjoni Internazzjonali tar-Riċerka Teatrali. Anthony Mizzi, student tal-istorja wkoll. Konti. U xek, kien student tal-istorja, ġifieri gradwa fl-istorja, dak id-dokumentarju huwa xogħlu u nistgħu ngħidu illi qaxxar il-karattru ta' Henry Frendo b'dak id-dokumentarju. So, ftit kliem ħasem bħala attur fl-ewwel film qasir tiegħu meta kien għandu 14-il sena, studja l-arti liberali fil-King's College f'Londra u meta ġie lura waqqaf il-kumpanija Blank Canvas ma' Andrew Randon u Angelique Muller. Tul is-snin rawem portafoll bħala rakkuntatur tal-istejjer, artist viżiv, attur u ħoloq proġetti għal disinjaturi tal-moda, musicals u NGOs. Bħalissa qed idur festivals tal-films differenti sabiex iressaq idea tiegħu għal dokumentarju ġdid u kreattiv. U ovvjament il-professur Henry Frendo qiegħed magħna fin-nofs. Minn dak li jilni nafek, profs, u anka minn dan id-dokumentarju li konfermali, li inti m'intix bniedem li taċċetta kollox kif jiġi, jew li inti kwiet u jekk jgħidulek isma' trid toqgħod hemmhekk, trid toqgħod. Tara se tagħmel biex l-affarijiet tibdilhom. Vera ni? Veru. Dak is-solt l-istorijiet ta' St. Joseph kont ħallastu għax kellim bil-Malti jew le? Kont inħarsu għaliex kellha ma kontx inkun nista' neħu parti fil-recreation. Għajjimt lil-Manuel de Meck, ħadd ma kien jaf bih. L-Università kont ukoll tipprotesta, tqis ruħek ribellus. Jien daqsxejn ribelli u ma ġifieri jien naħseb dak sinjal tajjeb. Illi ma taċċettax kollox u li jkollok sens kritiku fil-ħajja. U naħseb li waħda mill-affarijiet li attiratni fl-istudju tal-istorja hija proprju dik illi fil-liġi titgħallem il-klawżoli u s-sottoklawżoli tal-leġiżlazzjoni, mentri fl-istorja għandek iżjed il-libertà li taħseb mod kritiku u tipprova tinterpreta dak li ġara minn lenti tiegħek. Ġifieri jiena naħseb li waħda mill-attrazzjonijiet tal-istudju tal-istorja hija il-perspettiva storika, analitika, kritika li tippermettilek. Però tlaqt mill-ewwel mill-bidunet meta nixtħet lejn it-triq tal-istudju u r-riċerka fl-istorja. Tlaqt mill-ewwel bil-premessa li ħadd tikteb affarijiet ħobs mhux memowt bil-Malti, ġifieri affarijiet ġodda li ħadd qabel ma kiteb dwarhom. Jiena bdejt nikteb meta kont għad-design. Jiġifieri jekk tara r-Rivoluzzjoni Maltija tal-1919, 1970. Ġifieri 1970 qabel ma dħalt l-Università. Kont għandi kien spiċċajt is-sixth form il-liċew.
tfart l-Università fis-65. Umbat, naturalment, il-Dipartiment tal-Istorja dak iż-żmien immexxi u nkoraġġut ħafna mill-Professur Andrew Vella li kien iġibni ħafna u għajna ħafna. Tani spazju fejn nimraħ iżjed. U kont fortunat li ħadd il-Commonwealth Scholarship u mort Oxford għal 3 snin fejn ovvjament kelli aċċess għall-aħjar libreriji tad-dinja u kont nagħmel ġranet sħaħ il-Rhodes House Library u l-Public Record Office Q dak iż-żmien kien għadu ma' marx fl-offiċini l-ġodda. U hemmhekk bdejt nirrievalwa ħafna anke mill-ideat tiegħi stess. U fil-fatt fil-dokumentarju ikkwotajt waħda mill-iżjed affarijiet li weġġatni li kien qalli supervisor. Li kien Freddie Medin, kien Skoċċiż Ingliż iżjed mill-Ingliżi, mill-Isle of Skye, in Scotland. Fej, għalli li huma rridu jiċċivilizzawna lilna. U li aħna konna pis fuq spallejhom. U li Malta ma kellha l-ebda valur għall-Ingilterra. Dawn huma ideat konservattivismi, riċiklati, illi kienu jużaw l-imperjalisti biex jiġġustifikaw id-dominju tagħhom tad-dinja. Imma dak kienet jużhom fil-konfront tiegħi li kienet daqsxejn differenti għax ma kontx lest naċċetta. Però kienet antipatika għaliex qiegħed f'università fejn suppost hija waħda mill-aqwa universitajiet tad-dinja. U qed tiffaċċja mentalità anakronistika dejqa illi allura tikkontrasta ma' reputazzjoni tal-università u ma' l-ħajja kif inni fil-verità u kif kienet qed tiżviluppa bil-kritika tal-kolonjaliżmu li kienet qed issir ħaġa komuni. Allura kelli da xejn ta' dilemma hemmhekk fil-fatt. Però inti qed issemmi inċident li ġralek l-Ingilterra, suppost waħda mill-universitajiet il-kbar. Imma anke f'Malta tiġbed l-attenzjoni li qisu kien hawn min jibża mill-istoriku minn xi ħadd li se jaqla il-katavri mill-qabar, Manuel Dimek, pereżempju. Pereżempju. Il-biċċa ir-riċerka dejjem taqla l-katavri u iktar ma tagħmel hekk iktar tkun riċerka tajba. Ġifieri aħna kellna bżonn iktar apprezzament tar-riċerka. U jiena għandi xorti ngħid li kelli ħafna mill-istudenti tiegħi illi imxew f'di triq u neħu gost nismagħhom iterqu għad it-triq anke fil-radio tal-Università pereżempju fil-Campus FM li jiena incidentalment kont strumentali biex ġibtlu l-licenzja mingħand l-awtorità tax-xandir ħalli jkun jista' jibda ixandar. U li kien għal Peter Seraċin Onglot kont immexxih. Imma ġifieri naħseb li hemm eżitu tal-affarijiet li l-ideat li promovejt ma kienx kollox għal xejn fil-vojt. Anthony, nerġa' ngħidilkom Anthony Mizzi huwa il-producer, id-direttur ta' dak id-dokumentarju li għandna kemm rajna. Naħseb kellek biċċa xogħol diffiċli biex tħalli xi affarijiet barra minnu. Iva, kif tista' timmaġina meta taħdem fuq film u speċjalment dokumentarju, dejjem għandek ħafna deċiżjonijiet kreattivi. Għax din għajsa vapur li inti tistira u
tara ħafna direzzjonijiet u postijiet sbieħ fejn tista' tmur, imma tipprova iżżomm kind of the main substance in mind. U il-diffikultà fid-dokumentari huwa l-fatt li inti ma tkunx taf eżatt l-affarijiet li ħal tiltaqa' magħhom. Alright, ġifieri trid tibda b'ċertu strateġija, imma mbagħad trid tipprova tkun daqsxejn miftuħ illi forsi tmur on a side road jekk hux rilevanti. Mela ħana millek din il-mistoqsija. Kif kont ħares lej Henry Frendo qabel bdejt id-dokumentarju u issa li għamiltu kif qed ħares lej? Hemm differenza jew le? Iva hemm differenza kbira. Fil-fatt illum il-ġurnata nista' ngħid illi għandi ċertu mistħija għax meta iltqajt miegħu l-ewwel darba qedlu illi kont semmejt ġieli kont smajt ismu, naħseb kont forsi rajt xi essay jew artiklu tiegħu u kont naf li kien persuna importanti fin-naħa fl-aspett tal-istorja. Imma meta mbagħad tħalt sew fix-xogħol tiegħu u bdejt anke niltaqa' ma' mistoqsijiet kbar li jiena dejjem kont inżomm ġo qalbi. Dwar xiex, pereżempju, dwar xiex? Dwar identità, pereżempju, għax pereżempju il-fatt li għandi missieri Malti u ommi Islandiża, jiena m'għandix l-istess konfidenza bl-Islandiż u la bil-Malti li għandi bl-Ingliż. Li jien nara ironija kbira, effett nistgħu ngħidu forsi tal-kolonjaliżmu. Titkellem Malti tajjeb imma. Qed nipprova, imma kelli nagħmel sforz kbir, qed ngħidlek id-dritt. U li kelli kontrija wkoll għax mod skola approvata. Tgħidli għalfejn kontrik għax sfortunatament l-iskejjel speċjalment privati huma kollha ibbażati fuq is-sistema Ingliża. Ġifieri jien ma taħriġx minn hemm. Kelli literalment nitgħallem Malti mill-bidu għax ma tantx tawni l-opportunità li kelli bżonn. U allura l-identità meta taqra dwar l-identità f'Henry Frendo titgħallem iktar dwarek innifsek qed tgħid? Eżatt, ġifieri jiena vera fej kind of ħassejt l-ikbar connection ma' dax-xogħol fej hu beda jisaqsi daw il-mistoqsijiet bħal xi tfisser li titwieled Malti. U anke meta jisemmi l-fatt li kind of qatt ma kien hemm xi ħadd dal-aħħar ma nafx min kien. Naħseb actually it was Vicky Ann who had mentioned this, illi in his own way Henry Frendo had rewritten the history of the modern period. Because up until that point il-perspettiva li kellna kienet perspettiva Ingliża. Jiġifieri kif jgħid hawnhekk fid-dokumentarju. Perspettiva ta' kif jarawna minn barra. Eżatt. Iktar mill-Ingliża forsi anke kif jarawna ħaddieħor. Eżatt. Jiġifieri kif qal sakemm naslu f'punt fej aħna qegħdin ngħidu l-istejjer tagħna fil-lingwa tagħna, mill-perspettiva tagħna, until we reach that stage, ħanibqgħu naħsbu moħħ ħadd ieħor milli moħħna. Il-Professur Vicky Ann Cremona, kif ġelna naħsbuha mod differenti dwar l-istorja tagħna Henry Frendo? Jiena frankament naħseb li Henry Frendo kif inti pratikament darraġa kiteb l-istorja ta' Malta. U jekk wieħed joqgħod jara jiena l ħaġa pubblika ipprintjajt il-lista ta' kodba li qiegħda fuq Google Scholar ta' Henry Frendo. Edaw fiha 8 paġni. 8 paġni kollha ġifieri fitti mhux 8 paġni b'ħafna arja u ħafna separazzjoni. Dan ifisser li dan il-bniedem iddedika ħajtu biex jirrakkonta l-istorja ta' Malta u bdejt nipprova nara x'kienu dawn it-temi ta' dawn il-kodba kollha jew l-artikli, eċetera. U verament bdejt inqassamhom. Undu ngħid li pereżempju u tkellem ħafna fuq il-partiti politiċi, l-autogovernanza fil-ktieb, pereżempju, ovvja l-ktieb ta' teżi tiegħu li kienet Party Politics in a Fortress Colony, imma wkoll fil-Maltese Political Development, imma wkoll fil-ktieb żmien l-Ingliżi. Ġifieri,
Mbagħad tkellem ħafna fuq il-lingwa u l-identità, saħansitra għandu kodba fuq hekk The European Mind, Narrative and Identity, The Origins of Multi-Statehood, Culture and Identity li kien editja ma' Oliver Frigieri. Tkellem ħafna fuq in-nazzjonalità, Malta's Quest for Independence, tkellem ħafna fuq il-kunċett ta' Italjanità kontra Englishness u wera wkoll kif l-Italjanità u l-estremizmu Ingliż kienu rappreżentati ħażin anki fl-istampa Italjana jew Ingliża għal raġunijiet propagandistiċi. Tkellem ħafna fuq in-nuqqas taqbil bejn Malta u l-Ingilterra u għamel dan il-terminu li kien ġobni ħafna li kien personality politics. Difatti minħabba l-personality politics u jitkellem fuq ħafna personalitajiet li kellhom dan il-personality politics. Gerald Strickland, Mintoff, Nerik Mitzi, ġifiri nistaw ngħid fis-suġġetti tiegħu jimraħ fuq livell inkredibbli bejn l-istorja tas-seklu 19 u l-istorja tas-seklu 20 u jasal sal-1964 kważi. Naħseb li huwa importanti li inġeluh jew b'xi mod ngħinuh jikteb l-istorja ta' wara l-1964 għax hu għexa u għextija kollha wara kollox naħseb meta nitkellmu mbagħad fuq il-ħajja tiegħu hemm bżonn li ngħidu dawn l-affarijiet. U għalhekk naħseb li huwa interessanti wkoll għax hu mhux biss kellu l-kapaċità jimraħ dawn is-suġġetti kollha, imma kellu l-kapaċità wkoll li jagħtina metodoloġija ta' qari tal-istorja. L-ewwel ħaġa li jagħmel Henry u li naħseb jiena kif tajt hija talima għalina l-istoriċi kollha huwa li hu imur għas-sorsi oriġinali. U dik hija ħaġa importanti ħafna għax inti jekk ma tmur dan Henry darba mort miegħu il-Ġibilterra u sparixxa u fiċċejtu kullum kien fejn kien fl-arkivi ta' Ġibilterra. Ġifri, dana ħadem fl-arkivi Ingliżi, fl-arkivi Italjani, fl-arkivi. Meta inti tmur taħdem fl-arkivi u tibda tara dokumentazzjoni vera u tibda taqra lik il-litri, il-korrispondenza, il-kundanni wkoll, inti tibda tifforma opinjoni differenti ħafna minn dak li ġieli għal skopijiet politiċi, jew għal skopijiet romantiċi, anki jew għal skopijiet soċjali, irridu jirrakkontawlek. Naħseb li Henry peress li mar f'dawn is-sorsi bħala sorsi prinċipali u prova jikteb wara li qrom u wkoll wara li sema in-nies. Jiġifieri u tkellem studja ħafna anke bl-istorja orali mar jikellimhom in-nies. Dak ukoll huwa metodoloġija tisma' lin-nies li għaddew li jgħixu ċertu esperjenzi. Eżatti, il-fatt huwa li inti meta inti teżamina d-dokumenti, teżamina l-memorji tan-nies għax qed ituk il-memorji tagħhom, inti tista' mbagħad toħroġ direzzjoni. Ovvja li d-direzzjoni jgħidha hu stess wieħed mill-introduzzjonijiet tiegħu u jgħid jagħti stampa metaforika interessanti li r-realtà meta inti tpinġiha jkun hemm ukoll id-daqqa tal-pittur. U dik hija metafora tiegħu. Hija ħaġa vera, ovvjament inti bħala storiku ma tistax tkun kompletament dizinteressat, għandek pożizzjoni tiegħek ukoll. Però il-fatt li inti tara id-dokumenti oriġinali li inti tisma' n-nies li jirrakkontawlek, ovvjament jiġelek ikollok nuċċali inqas ikkolorit. U naħseb li dawn huma elementi importanti ħafna lix aħna għandna ħafna nies li rrakkontaw storja bi preġudizzju.
U naħseb il-rwol tal-istoriku huwa li jipprova jirrakkonta bilanċ. Ovvjament, ideat personali tiegħu jkollu, imma almenu jirrakkonta bilanċ. Naħseb li Henry Frindo dan nipprova jagħmlu. Prof Friendo, kellek stedina hawnhekk biex tibda tikteb l-istorja ta' Malta mill-64 il-qudiem. Tidħol għalija? Jekk għallet nissaħħa, imma Mela. at this stage in life naħseb li daqsxejn tard, imma ktibt artikoli li jirrigwardaw il-ħajja wara 64. Per eżempju, serje ta' artikoli li fil-fema tiegħi mhux magħrufin kważi xejn, huma li ktibthom l-Awstralja wara li ritornajt minn Papua New Guinea. Fil-rivista Quadrant. Quadrant was the leading intellectual monthly in Australia. U fost daw, niftakar the UN and the refugees, niftakar mod speċjali fil-December tal-86, Messages from Intofs Malta. Taħt Marengo, le, daw kienu. Kif? Marengo, ta' Marengo, le? Taħt ismi dak il-publikajtu. taħt ismi. Fil-fatt ċevejn lettret fuqu, kont, Ejwa, fil-berdej tal-mara. għax kontroversjali kien dak. U fuq Mozambik, u fuq Zimbabwe. Pero daw l-esperjenzi kollha li inti għext bħala student fis-sittinijiet u s-sebgħinijiet, is-sebgħinijiet l-iktar imbagħad, kif influenzawk fil-mod tal-ima aspetti tal-istorja u tal-ima perjodu partikolari kellek tikteb? Għaliex pereżempju ma mortx fuq il-Medjuevu, ma studjajtx u rriċerkajtx il-Medjuevu, għaliex mort fuq daw il-200 sena ta' storja mill-Franċiżi sal-indipendenza? Il-Medjuevu was a much safer bet. Iġifiri mill-periodu 19 u 20 seklu, għaliex hemmhekk kien hemm il-biża' li nisiglu fuqu. Kellek nies li għadhom ħajjin, speċjalment fit-20th century, u hemmhekk dħalt ferja li kienet kważi traskurata u mhux minsusa. U kifat ħafna avvenimenti importanti illi wara jiena sottolinjajt ma kunux magħrufinu. Pa' 7 Ġunju per eżempju. U anki l-partiti politiċi, hawnhekk laqqas l-idea meta twaqfu l-partiti ma kienet ċara. Il-nazzjonisti kienu jaħsbu li twaqqaf il-Partit Nazzjonalista fil-1926. Meta saret l-Unjoni bej il-Partit Demokratiku Nazzjonalista ta' Erik Nizzi u l-Unjoni Politika Maltese ta' Sergo Mifsud. Mentri ma kien veru xejn, niftakar kont qed nitkellem ma' Edi Fenikadami darba kont ġejt Malta fuq żjara, kont qed niklu għand il-Gilieru. Kien qalli jiena il-ktib tiegħek qrajtu minn 10 sa 10 għall-Party Politics. Għalli u naħseb li għandek raġun għalli rridu nbidlu d-data ta' meta twaqqaf il-partit. Fil-fatt issa kidbu naqxuha fuq il-bib tad-Dar Ċentrali 1880. U jiena nikkonsidra dik hija data korretta ta' meta twaqqaf il-partit. Jiġifieri kien hawn di reluttanza, di reticenza biex wieħed jidħol fil-perjodu iżjed reċenti. Riċenti. Prof Scremona, għaliex taħseb li bħala poplu nibżaw immissu l-istorja politika reċenti aħna? Sempliċiment Naħseb li Henry għandu espressjoni oħra li toġobni ħafna u jgħid the necessity to decolonize the mind. U naħseb li għanna namlu da bħala titlu, Decolonizing the Mind. Għaliex aħna, sfortunatament Malta, anki bil-qawwa tal-partiti politiċi li kenna u li għanna għanna naqra din il-mentalità kolonizzata, anki il-mod kif aħna naħsbu minn meta nitwildu skont partit u mhux skont realtà politika jew soċjali.
Jiena naħseb li huwa importanti li nikdbu l-istorja tagħna ta' wara l-1964 għaliex ġraw ħafna affarijiet tajbin bħal pereżempju is-sigurtà soċjali li komplet tiżviluppa, eċetera. Ma ġraw ħafna affarijiet ħażina, pereżempju il-fatt li ingħalqu fakultà tal-arti u tax-xjenza kienet element ta' assolutizmu sfrenat. Il-fatt li inti jekk inti u jiena naħseb li llum il-fatt li qegħdin nipprivileġġjaw ċerti studji fuq oħrajn huwa żball għaliex inti m'intix qed tgħallem, m'intix qed kif tajt tirrispetta il-kunċett ta' università li inti tidħol hemm, tidħol f'liema suġġett, tidħol biex taħseb b'mod kritiku. Issa, u jekk inti qed tagħmel ix-xjenza, jekk inti qed tagħmel l-arti, eċetera, mela dak huwa l-iktar importanti li inti meta toħroġ minn hemm taf tagħmel riċerka, taf taħseb għalik u għal moħħok u m'għandekx bżonn indottrinazzjoni. Taf tfittex fejn għandek tfittex, sija jekk inti storiku, sija jekk inti artista, sija jekk inti xjenzjat. Dak huwa l-rwol tal-università u mhux biex nipproduċu nies bi prodott tal-massa għax issa għandna bżonn l-IT mela ħan nipproduċu ħafna l-IT u mbagħad forsi 20 sena oħra joħroġ xi invenzjoni oħra li dawn in-nies tal-IT m'għandniex bżonnuhom u narmuhom. U naħseb li din hija kwestjoni ta' dekolonizzazzjoni tal-ħsieb. U li l-ħsieb il-ħsieb huwa liberu, m'għandux ikun attakkat la għall-finanzi ta' pajjiż, la għall-sitwazzjoni politika ta' pajjiż. Għalhekk naħseb li huwa importanti li nistudjaw nies bħal Henry Frendo, għaliex dana wrina firxa enormi ta' storja li hija viċina, qrib tagħna għaliex aħna jiena twelidt konna għadna kolonja Ingliża. Jiena niftakar il-1964, jiena niftakar li meta jiena il-papa tiegħi kont għadni żgħira ħafna ħadni biex nara l-karrijiet tal-1964, tal-ġurnata tal-indipendenza, jiena niftakar li l-papa tiegħi kellu, aħna konna ħdej ġejjin kważi minn ħdej San Ġwan u nqala l-ġlied. Jiena niftakar il-mintof jiġġielet u l-papa tiegħi qabadna u ġerrina lem, ġifri dawn l-affarijiet għadna niftakruhom. Niftakar meta l-istudenti tal-mediċina intrabtu mal-ħadid ta' Kastilja. Għalija dawa balla li neħewa dak il-ħadid. X'dak il-ħadid kellu wkoll simbolu storiku għal ġlied meta għalqu il-Dipartiment il-Fakultà tal-Mediċina. Ġifieri dawn l-affarijiet importanti li jiġu rrakkontati. Anthony, inti għadt li għandek sieq Malta u sieq l-Iżlanda. L-isfidi li għandna f'Malta, meta nitkellmu dwar l-istorja tagħna, il-problemi li għandna f'Malta meta nitkellmu dwar l-istorja tagħna u kif għadha kemm semmiet ikkwotat il-Henry Friend of Vikien dwar kemm importanti li niddekolonizzaw il-ħsieb tagħna sal-Iżlanda pajjiż żgħir bħal Malta, popolazzjoni żgħira bħal Malta, storja ta' kolonjaliżmu, insomma, ma il-ħsieb fl-Iżlanda kif inhu meta tqabblu ma' Malta? Ara, jiena dejjem kont rajt u dejjem kont nara kuntrast kbir bej il-kultura ta' Islandja u Malta. U on paper hija ħaġa stramba għax kif qed inti ngħid li huma islands, kważi l-istess population, all right, forsi huma daqsxejn differenti klima u temp klima u hekk u l-art. U anka l-fatt li huma kienu għal xi ċertu żmien f'kważi xi 200 sena taħt il-Daniżi, the Danish. Ekku.
Imma il-kuntrast li dejjem rajt huwa kif huma jilbsu l-kultura tagħhom on their sleeve, kif ngħidu aħna, heart on their sleeve. Fis-sens tmur fejn tmur Iceland, tara kullimkien l-apprezzament tal-folklor, ta' stejjer antiki, ta' tradizzjonijiet, u bħalna huma għandhom industrija ta' turizm b'saħħtu ħafna. Imma tinduna illi it's for a different type of tourist, forsi nistgħu ngħidu hekk. Għax imbagħad Malta dejjem innotajt illi kellek tfittixhom dawn l-affarijiet, illi jekk inti persuna interessat fil-ħrejjef u folklore, jew inti interessat trid tidħol jinnaf ċertu tradizzjon, xi tip ta' skill jew whatever, trid tmur tfittixhom. U kemm il-darba nisimgħu llum il-ġurnata li iwa dak l-aħħar wieħed li issa jagħmel dak it-tip ta' jinnaf ta' bit, jew u dik li ninnota, ġifieri huma jaqraw ħafna, jiktbu ħafna. Importanti di, speċjalment f'din l-atmosfera li qegħdin hawnhekk u dak li qegħdin. Però Professur Frendo, gburi li inti Malti? Naħseb kieku ma ġejtx lura. Sens xenofobiku, ma ġifieri. Le, ma fis-sens. Tħossok Malti u ċittadin tad-dinja fl-istess ħin? Fej tibda u fej tispiċċa? L-istess mistoqsija li saret fid-dokumentarju li għamel Anthony fid-dokumentarju li tagħmel inti wkoll fl-aħħar mill-aħħar għal min kien jattendi għal-lectures tiegħek. Malta fej tibda u fej tispiċċa? Fej tibda li inti ċittadin tad-dinja u. Ma naħsibx li hemm kontradizzjoni bejn li tħossok Malti u li tħossok Ewropew, pereżempju. Jew li tħossok ċittadin tad-dinja. Jiena Malta huwa il-punt tal-oriġini. Il-punt illi sawwarni. Ma jfissirx illi iddistakkani mill-pjan tad-dinja. Ġifieri ċerti aspetti tal-ħajja f'Malta huma simili jekk mhux identiċi ma' dawk ta' pajjiżi oħrajn. Ma narax kontradizzjoni li tħossok Malti u fl-istess ħin tħossok fil-kastana Ewropew li żejt viċin. Però mhux dejjem kien hekk għaliex fil-kolonjaliżmu kellek ħafna nies Ingliżi żed mill-Ingliżi. Oħrajn Taljani iktar mill-Taljani, oħrajn Kattoliċi iktar mill-Papa. Ġifieri dejjem kien hemm daw il-tendenzi estremisti li huma kawża tal-kolonjaliżmu. Għax il-kolonjaliżmu fl-aħħar mill-aħħar huwa impożizzjoni ta' kultura u ta' forma mentis fuq dik nattiva. Jiena niftakar għax l-arkivji kif qalet Vicky l-arkivju huma source vera illuminanti. Jena niftakar waħda mill-affarijiet li impressjonatni Londra meta kont qed naħdem il-Public Record Office kienet perception ta' uffiċċju tal-kolonji, ta' kolonji l-offiċi li jikteb il-kummenti fuq il-files. Fej jirrefera għal wieħed li jinkonna fli hu Malti. Għalla foreigner. Għaddana miġnun. But spiegaw, because he is neither a Protestant nor does he speak English. Rridu jkunu żewġ elementi Għalih? għalih. Iva, ma dawet emexxu pajjiżek. Però l-eruq importanti għalik. L-eruq tal-Furjana ħarġu mid-dokumentarju. L-eruq importanti, l-eruq importantissimi għanzi. Għalix u t-tfulija u koll importanti. U naħseb dika ħaġa li tibqa ġofik u tibqa t-influenza direttament u indirettament għal-omrok. U jina fortunat dak il-sens li kelli dak it-trobbija parrokjali, jek li t-seħila jek, l-affinità mal-lokalità. U dika raġuni oħra li xejn naqbel ħafna mal-gvern lokali, inċidentalment, għaliex il-lokalità hija ħafna mill-sors formattiv ta' kull persuna.
Ġifieri li inti tapprezza l-lokalità minn twilit, minn kbirt u tapplika b'xi mod direttament jew indirettament, naħseb li hija xi ħaġa tajba. Xtaqt nara jekk hawnx minnkom li qegħdin preżenti hawnhekk tattendu għal din il-konverzazzjoni li forsi għandkom għandna sessjoni ta' question and answer jekk tixtiequ. Ġifieri għandna il-mikrofonu hemm fuq kemm tollu jdejkom forsi mistoqsija lil Professur Frendo jew lill-membri tal-panel hawnhekk. Kemm nitolbok tidentifika ruħek? Joanna Spiteri Staines, grazzi ħafna tal-kodba li ktibt, tal-wirt storiku li tajtna, għandi ġiex domandi għalik. Waħda mill-affarijiet li kien hemm fil-filmat kienet li inti meta tara lin-nies żgħar jew għalija ma jafu xejn fuq l-istorja ta' Malta di hija xi ħaġa li int ma tieħux gost biha. Jiena din nħossha ħafna għax jiena perit naħdem fil-qasam ta' bini storiku u qed nara ħafna żvilupp sfrenat li kważi qed inħassru parti mill-istorja tagħna f'dal-pajjiż, f'Malta u f'Għawdex. U ili nsaqsi li l-nifsi daw l-aħħar 15-il sena, imma għalfej qed nara nies minn żgħar sa politikanti, sa nies li qegħdin imexxu il-gvern li m'għandhomx rispett lej il-wirt storiku tagħna. U m'għandix risposta għaliha. Ma nistax nifhem għalfej aħna ma nħossux li aħna gburin bil-wirt storiku tagħna. U l-ġiex mistoqsiji li għandi għalik huma affarijiet li nsaqsi li l-nifsi. L-ewwel waħda hija li jien għandi tifla 14 sena li qiegħda hawn x'imkien hawn u meta ġiet biex tagħżel l-iskola ta' 13 sena il-suġġetti ma kienx hemm l-istorja ta' Malta, history, mhux storja ta' Malta, history. U t-tifla dort fuq imma għalfejn m'intix se tagħżel history. Għax ma jinteressanix li weġġatni ħafna, għax jiena dejjem għandi ħafna kodba fuq l-istorja d-dar u bdejt ngħid Madonna t-tifla tiegħi stess ma tridx tagħżel history. Imma mbagħad bdejt ngħid, imma matematika bil-fors iridu jagħmlu, Malti bil-fors iridu jagħmluh. Jekk aħna għandna pajjiż fejn in-nies m'għandhom ebda interess fil-bini storiku tagħna, forsi parti minna għax l-istorja ta' Malta mhux suġġett li bil-fors iridu jagħmlu. Almenu sakemm ikollhom 16-il sena. Allora l-mistoqsija tiegħi li huma tnejn. Taħseb li misna jkollna l-istorja ta' Malta bħala suġġett li bil-fors irid ikollhom l-istudenti almenu sakemm ikollhom 16-il sena? U korollari tagħha taħseb int li suppost li jkollna education system tal-MPs li għedin jiggvernaw li jrid ikollhom edukazzjoni fl-istorja ta' Malta? Grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi. Mistoqsija pertinenti, lej ma naf blebda Taljan li daqsxejn storja tal-Italja da l-iskola ma tallimx. Ma naf blebda Ingliż, Franċiż, l-istorja ta' pajjiżhom ikunu jafuha. Aħna Malta fl-iskejjel. Imma aħna l-istorja kienet soppressa. Ġifieri aħna l-istorja tagħna 200 sena ta' kolonjaliżmu, 200 sena li huwa perjodu twil ħafna. Ara kemm il-ġenerazzjoni għandek. U
kien perikolus illi inti tkun taf l-istorja tiegħek tajjeb. Għaliex? Jiena niftakar pereżempju fl-iskola darba għal ftit snin kellna ktieb jismu Gateway to a Nation's History. A Gateway to a Nation's History. Ta' Carmelo Bonavija. Da wara ftit snin neħħewh. U reġgħu ġabu tal-Aspina. Outlines of Maltese History. Jiġifieri qed titkellmu fuq perjodu edukattiv, formattiv, seminali immens li għall-iskola primarja, jew sekondarja fil-bidu. Meta m'għandekx test surit in-nies tal-istorja. Mbagħad skont kif tallima l-istorja, jekk tallima bħala sensiela ta' dati, fit-tali-data u fit-tali-data, dik m'istorja xejn. U fil-fatt di tista' tkun waħda mill-problemi li għandna wkoll. Ma nafx il-Professur Cremona u għedni tixtiequx titlu fiha wkoll din, ġifieri ħafna tfal jgħidulek għax l-istorja kif tiġi malma iddejjaqni. Imma l-istorja hija mhux id-dati kif qed jgħid il-Professur Frendom, ma sensiela ta' idejat li wasluk li tifhem dwar dak li għadda minnek u minn pajjiżek. Jiena naħseb li waħda mill-problemi tal-talim tal-istorja Malta, meta nalmu l-istorja ta' Malta, nalmu l-istorja ta' Malta, issa Malta edha f'bozza. Malta hija parti minn l-Ewropa, hija parti periferika tal-Ewropa, imma hija parti taċ-ċentru tal-Mediterran bejn l-Ewropa u l-Afrika tan-Nord. L-Afrika tan-Nord qas insemmuha isu disgrazzja jekk insemmuha. L-Ewropa aħna ma nurux x'kien ir-rwol tagħna fl-Ewropa għaliex allavolja kien rwol marġinali, imma kien rwol marġinali importanti. L-Ingliżi kieku aħna ma nfetaħx is-Suez Canal u ma konniex importanti għax inħalaq l-steam engine u kellhom bżonn il-faħam biex imexxu dawn il-vapuri, kieku forsi qas kienu jagħtu kasna. Dawn l-affarijiet huma importanti ħafna. Meta aħna nibdew ikonna diskussjoni fuq il-kunċett ta' nazzjonalità u l-ġlieda ta' identità nazzjonali, irridu ndaħluha wkoll fil-kuntest kolonjali. Meta inti għandek pajjiż bħal Malta li qed jirrendi għall-Ingilterra, evidentement dawn ma jridux jisimgħu fuq kwistjonijiet ta' nazzjonaliżmu. Mela, aħna, il-mod kif aħna nalmu l-istorja, apparti il-fatt li aħna l-lum, ħafna għallima, minflok iġelu li l-istudenti jaqraw ktib, ituhom il-handouts, l-iktar ħaġa terribli li għaw fil-pajis tagħna, għax hemm bżonn li t-tfal jitalmu jaqraw ktib, mhux jaqraw handout li huma notes tat-teacher, għaliex inkella inti min tista' taħseb moħħok, sa taħseb moħħ dak li jridek titgħallem it-teacher. U l-kelma li użajt inti importanti ħafna għalija hija l-kuntest ta' kif tpoġġi ċertu sensiela, jekk nisejħilhom hekk, ta' events, mhux l-event innifsu, imma il-kuntest ta' mad-dawra għalfejn jkunu qegħdin jiġru ċertu affarijiet. U qed nitkellmu fuq stejjer fl-aħħar mill-aħħar, kulħadd iħobb stejjer, kulħadd iħobb imur is-sinema jew jara Netflix u jisma' storja interessanti, imma il-problema huwa l-mod kif impinġuhom, kif this textbook style, il-timeline ta' dati, jiena ġieli niftakar. Ma jiena naħseb li l-istorja mhijiex biss a story, it is a history. Jiġifieri aħna irridu ndaħlu wkoll il-kunċett ta' storjografija fis-sens min qed jirrakkonta, min qed jikteb din l-ittra. Għaliex qed jgħid dawn l-affarijiet. Eżatti, għalfejn. Allura jidħol il-ħsieb kritiku hemmhekk ukoll. Eżatti, u dan huwa naħseb il-fatt li Henry kien jipprova jmur jara dawn is-sorsi kollha differenti, iġielek taqra b'mod kritiku l-istorja ta' Malta. Mhux hekk u kemm possibbli tipprova tidħol ġo moħħhom fis-sens meta għandek a primary source f'idejk, tipo you feel as though you're entering into the mind. Mela, mistoqsija oħra?
Jiena kont teacher tal-history. U għandi degree honors fil-history, ġifiri qabel ma irtirajt, konna nallem il-history. U konna nallem il-history fil-skejjel sekondarji tal-gvern. Issa, nixtieq nagħti l-ewwel ħaġa ħatqa kbira meta inti għatli li t-tifla tiegħek ma setax titgħallem il-history. Ma żlitux, għaliex jiena kien ikolli grupp mhux ħażin ta' history option. U meta nagħlmuhom il-history, ma nagħlmuhomx biss il-history ta' Malta, nagħlmuhom il-history ta' Malta il-kuntest mal-Ewropa. Jiġifieri il-Maltese history is not taught in isolation. Il-Maltese history nagħlmuh skont il-perjodu Ewropej ukoll li qed nistudjaw. Jiġifieri dik hija l-aħħar 3 snin qed nitkellem hawn għax jien options kont nagħlem. U mbagħad sirt wara li ħriġt mix-xogħol tkellimt ma' history options, teachers, u daw qalu li le ma ddux ikollna dawk il-klassijiet li kellek int. Għattilhom għaliex. Għalt li għaliex l-istorja mhijiex apprezzata fl-iskejjel. Konna nagħmlu isu sessions qabel ma jażlu l-options. Konna nagħmlu isu ħwienet tal-English, tal-Maths, ta' ekku, kienu jiġu jkellmuna. Imma l-ommijiet kienu jgħiduli, imma miss, se tagħmel jekk tgħallem il-history. Issa, dik l-ewwel waħda. Taqla flus ġifieri mill-history. U barra birek, kienu wkoll kien hemm ħafna dat ngħid jiena 15-il sen ilu. Kien hemm ħafna nies li qed jimbuttaw fl-iskejjel fil-gvern, anke l-heads tal-iskejjel. Kienu jimbuttaw il-sciences u il-computer studies. Sowa, jiġifieri allura ma kienx hemm post tal-history. Għaliex dawn kienu joħduhom options. Dik hija raġuni oħra, because they weren't pushed. Mela, jidher li għandna grazzi ħafna, hawnhekk naħseb għandna intervent ieħor jew mistoqsijiet oħrajn. Aw isfel? Biex inkompli ma' sinjura li għadha kif tkellmet, jiena wkoll ex-teacher. Il-ħaġa li kienet iddejjaqni fit-tagħlim tal-history kienet li jiena Form 1 u Form 2, għax imbagħad minn Form 3 kienet tkun għażla, option. Okay? Mela General History kien ikollna. Imma dejjem min kien qed jaħkimna it-Torok, il-Fenixi, il-Franċiżi, imma l-Maltin fejn kienu x'parti kellhom f'din il-history. Dejjem nitgħallmu skont il-kodba li kellna. Min kien qed jaħkimna? Il-Maltin fejn kienu x'parti lagħbu f'din il-history. U hemm kienet il-question għaliex aħna m'għandniex inħossu li we belong in that story. Kellna parti minna. X'għamilna aħna? Irribeljajna għadna l-kollox? Tajjeb ħafna. Decolonizing the mind, il-passività, il-Maltin kienu passivi u ma kienux atturi, aġenti tal-istorja tagħhom stess. Imma naħseb is-sabiħ huwa li we are that whole amalgamation of Phoenicians, Carthaginians, Franċiżi, Spanjoli. Ġifieri jiena meta jiena nħares lura fl-istorja tagħna u pereżempju nkun qed naqra fuq il-Feniċi, jien xorta qed ngħid dawk l-ancestors tiegħi. Qed tifhem? Tassoċja ruħek magħhom. Eżatt. Tidentifika ruħek U jiena dik nara l-problema jiena li hawn divorce in the modern era, tant għandna teknoloġija u entertainment affarijiet madwarna illi the line has been severed fej we used to feel apart with. U għalek meta kellimt fuq Iceland semmejt illi kont nara dil-kontrast, għax hemmhekk tara li għalkemm il-Vikings spiċċaw ma nafx meta
illi għadhom gburi u għadhom kind of juru dak l-apprezzament. Professor l-istorja Cremona. tagħhom. Jiena naħseb li hemm problema li ħadd ma jgħid. Jekk inti l-iskola tispiċċa fis-sigħata wara l-offsinar, ma tistax tagħmel dawn is-suġġetti kollha. Jekk inti tmur l-Italja, jiena hija jgħix l-Italja, tfal tiegħu ġew edukati l-Italja, għamlu il-liceo xjentifiku, mhux il-liceo l-artistiku waqas klassiku, u bħala suġġetti obbligatorji kellhom l-istorja u l-filosofija. Iridu jew ma jridux, kellhom jagħmlu storja u filosofija. Imma l-iskola tispiċċa fl-erba'. Jiġifieri daw kellhom ċans jagħmlu suġġetti b'mod approfondit. Jekk aħna hawn skejjel addirittura li jispiċċaw fin-nofsija, kif jista' jkun li sandefsu dawn is-suġġetti kollha? Diġà is-suġġetti li qegħdin indefsuhom b'mod li ma nistgħux li teachers ma jistgħux jagħmlu mirakli, ma nistgħux nagħlmuhom sa ċertu punt b'mod kritiku għax hemm ukoll il-kontenut li jridu jagħmlu. Jiġifieri jiena personalment inqiegħed fid-diskussjoni anki s-sistema tat-tagħlim tagħna. X'jiena meta kont żgħira kont imur l-iskola, kont imur l-iskola tal-gvern. Jiġifieri jiena persuna li ħarġet minn skola primarja privata ma minn skola sekondarja tal-gvern. Imma l-iskola kienet tispiċċa fit-3:30. Ġifieri ma nistgħux noqogħdu ngħidu għaliex mhux qed nagħmlu dawn is-suġġetti. L-argument għandu jkun għaliex l-iskola qed iddum daqshekk ftit. U mbagħad inkunu nistgħu nitkellmu fuq kemm għandna bżonn jekk inti tmur skola privata tista' forsi toħroġ fit-3. Ma mhux il-każ tal-iskejjel kollha. Skejjel rari ħafna fejn titħallas ħafna flus biex toħroġ fit-3. Professor Frendo, ħaniħu l-aħħar intervent minn għandek għaliex il-ħin huwa li hu qegħdin jitolbuni biex kemm jista' jkun nġibu l-konklużjoni din-diskussjoni. Jiena naħseb li x'tawgura apparti mal-ħsieb tiegħek tal-aħħar hekk li xtaqt tagħmel, x'tawgura għar-riċerka u għall-istudju tal-istorja f'Malta anke fil-kuntest ta' dan li għandna kemm smajna? Ara, David Thompson jiddeskrivi l-istudju tal-istorja bħala the best liberal education you can get. Għaliex? Għax tiftaħlek ħafna orizzonti hu. Jiġifieri l-assenza tal-istorja biċ-ċiviltà Maltija kontemporanja hija nuqqas ta' edukazzjoni. U din serja ħafna ġifieri, għaliex din l-idea li għax computer, ma naf tista' ssir tifhem fil-computers, all right. Ma computer x'ħadd itimaw u x'ħatik lura. Ġifieri il-ħsieb kritiku oriġinali jiġi mill-approfondiment ta' studju ta' x'ġara u ma ġarax u minn min u meta u kif. Illi hija l-istorja. Ma sfortunatament aħna l-istorja li f'Malta għandna tradizzjoni tagħha hija papagalleska, narrattiva, nieqsa mill-analiżi, nieqsa mill-kritika u kważi imbeżza. Ma tmurx tifes fuq il-kallu ta' xi ħadd. Mela allura dawn iż-żewġ elementi li naħseb li noħorġu minn din id-diskussjoni li kellna hawnhekk illum wara nofsinhar, kemm importanti l-ħsieb kritiku u kemm importanti li tkun kuraġġuż anke meta tistudja u tirriċerka dwar l-istorja biex ir-riżultati tar-riċerka tiegħek tippreżenthom kif bil-mod li taħseb li għandek tippreżenthom. B'analiżi kritika u b'mod li jinftiem minn nies hemm barra biex isiru jħobbu anke l-istorja ta' pajjiżhom. Grazzi ħafna lil Anthony Mizzi mill-ġdid prosit ta' dak il-film u dak id-dokumentarju, grazzi ħafna l-Professur Vicky Cremona, Professur Henry Frendo, Sinjuri.